Sentiment u reazzjonijiet pożittivi minn diversi msieħba soċjali ftit wara l-laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD li matula ġie ppreżentat ir-Rapport Nazzjonali dwar il-Produttività tal-2022. Il-Prim Ministru Robert Abela indirizza din il-laqgħa fejn enfasizza l-viżjoni ekonomika tal-Gvern u tkellem dwar kif il-bidla u l-innovazzjoni jridu jiġu fiċ-ċentru tal-ħajja ta' kuljum. Fil-fatt il-Perit David Xwiereb, iċ-Chairperson tal-MCESD f'kumment ma' One News sosta li ġie milquh b'entużjażmu dak li qal il-Prim Ministru Robert Abela. Jiġifieri li qal ekonomija b'saħħitha fit-tul li twassal għal aktar kwalità tal-ħajja irridu ninvestu fir-riċerka, l-iżvilupp u l-innovazzjoni. Huwa spjega li dan irid isir biex inkomplu nżidu l-kompetittività u nilqgħu għall-isfidi li jistgħu jiġu fuqna ħabta u sabta. U għamil impenn naħseb pożittiv ħafna li aħna l-għajni b'entużjażmu illi ħanaraw iva npoġġu the money where our mouth is, ġifieri ninvestu fir-riċerka u l-innovazzjoni u ma ssirx biss f'xi laboratorju l-università. Il-President tal-General Workers Union Victor Karaki innota kif it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna huwa b'saħħtu ħafna u riżultati bħal dawn jagħtu sosten importanti biex nibqgħu kompetittivi u nikkontrollaw l-inflazzjoni f'pajjiżna. U għatenna kif bekk dan jagħmilha possibbli biex ikun hemm aktar fondi disponibbli għar-riċerka u l-innovazzjoni, partikolarment favur il-ħaddiem Malti Wawċi. Fejn tidħol riċerka innovazzjoni, iva hemm fondi kemm lokali fi kol Ewropej illi dak li kun jista' jutilizza anke fejn jitlu startups, orajt biex ovvjament mill-inkubatur tagħhom li jkun meta jibdew mbagħad jespandu u jikbru. Dwar ir-riċerka u l-innovazzjoni ma' One News tkellem ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Medika, Martin Balzan, fejn sosta li fil-qasam mediku issir ħafna riċerka u din tista' tkompli tgħin biex il-pazjenti Maltin u Għawċin ikunu jistgħu jieħdu kura b'mod aktar effiċjenti. Għana naħsbu li hemm lok fej biex jittejbu l-affarijiet tkun iżjed strutturata, jiġifieri jkun hemm fondi u amministrazzjoni speċifika biex tgħin fis-settur tar-riċerka medika lokali. Din mhix se taqleb id-dinja imma tgħin il-kura tal-pazjenti Maltin u jkun hemm ukoll ir-riżultati tagħha ħafna drabi jollu l-prestiġju sew tal-istituzzjonijiet Maltin u sew tal-professjoni medika.